u l-qoddim tasal biex tifhem aħjar. Iktar ħat apprezza il-fatt li omma għal-kem ġiet prezentata, sfortunatament, għax hija sfortuna, at the end of the day, b'daw limitazzjonijiet kollha u b'dil-marda kifra, xorta baqgħet hemm. Baqgħet tiġġieled, reżiljenti, mhux ħallitu jitfena dak kollu li ġi fuqha. U dikha mbagħad ittina kuraġġ li anke nkompli għaddejja. Jiena li kieku ma kienx xi wkoll kien hemm momenti li kienu korroħ ħafna meta ngħidlek korroħ ħafna, dak it-tip li nħarsi mera ngħidlu mulej ħudni. L-ġieħ ikun tant gravi li pereżempju mhux l-ġieħ biss, ma anke nibda ngħid għalfejn ma ħadnix, għalfejn ma ħallejx il-kanser joħodni, jgħaddu momenti korroħ hekk. Ġifieri taħsbunix li jiena dejjem resilient u dejjem strong u kollox le. Far from it. Anzi, jkun hemm iktar momenti dark milli momenti inqas dark. Però huma dawk il-momenti dark li mbagħad jippuxjawk